L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fil-villaġġ tal-Artiġjanat f'Taqali fl-Istudju Ġemelli qed tittella wirja pubblika mill-artist Gert Friġġieri bl-isem Melitej Malta bil-Latin toffrijat ta' biċċiet tal-arti li jinkludu fost oħrajn veduti u sqaqin tipiċi Maltin. Tifkiriet mill-modi li jtuna stampa ċara ta' kif kienet il-ħajja Maltija fl-modi, b'toma wkoll tal-wirt nisrani Malti bħal tradizzjonijiet reliġjużi Maltin, bħal proċessjonijiet tal-Ġimgħa l-Kbira u ċelebrazzjonijiet reliġjużi bħal Corpus Christi, l-Irxox ta' Bormla u l-Madonna tal-Grazzja f'Ħadd in-nies f'Ħażabbar. L-iskop tal-artist Gert Friġġieri u l-permezz tal-pitturi tiegħu iqanqal nostalġija lil dawk li kienu jgħixu fi żminijiet moddija filwaqt li toffri opportunità lil kull min iżura l-arti tradizzjonali Maltija. Din il-wirja tal-arti se tibqa' miftuħa sal-31 ta' Marzu, jum il-ħelsien, u ilha tberren fuq moħħ l-artista minn qabel il-pandemija. Tlabna lil Friġġieri jispjegalna x'jispirah f'wirja ta' din ix-xorta. Spiratni din l-esibizzjoni taħt kappa waħda l-kelma Melitej li hija Malta. Malta hawnhekk għal min ma jafx jew għal min jaf illum il-ġurnata għat-tfal iż-żgħar speċjalment ġbart il-kappa ta' 80 design se ngħidu għal mażminijiet tal-lum. Ġifieri nħeġġeġ in-nies min għandu jiġi jara għandha sa 30 ta' Marzu u jiena li għantikom l-opportunità titilfuhiex. Din il-wirja tkun miftuħa mit-2 sal-ġimgħa bejn id-9 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar filwaqt li s-sibt bejn l-10 u nofsinhar.